L-oppożizzjoni tinsab impenjata li tibqa' twieġeb għall isfidi li pajjiżna qed jaffaċċja fil-governanza tajba minħabba l-emil ta' gvern laburista li spiċċa biex xarqilna ir-reputazzjoni. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem flimkien mal-imsieħba soċjali u s-soċjetà ċivili biex nelbu dawn l-isfidi. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija meta ltaqa' mal-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija flaqa fejn ġie ppreżentat bil-manifest tal-Kamra tal-Kummerċ dwar il-governanza tajba. Idrin Delija qal li r-reputazzjoni ta' pajjiżna spiċċat medda minħabba l-korruzzjoni ta' gvern laburista u matul dawn l-aħħar snin setgħu ittieħdu ħafna miżuri biex tiġi evitata l-ħsara enormi għal pajjiżna. U qal li l-oppożizzjoni tinsab impenjata favur it-tisħiħ tal-governanza tajba u s-saltna ta' dritt u għalhekk ix-xahar li għadda ħarġet id-dokument Riforma u Tiġdid bi 15 il-proposta konkreta biex tissaħħaħ il-governanza tajba. Fost oħrajn dawn il-proposti jinkludu l-mod kif għandu jinħatar kummissarju tal-Pulizija li jkun approvat biż-żewġ terzi tal-Kamra li ma' proposta ġiet imwarba mill-Prim Ministru Roberta Bela għax irid li bħal Joseph Muscat jibqa' jkunu li jagħżel il-kummissarju. Idrin Delija qal li ma jistax ikollna kumitat dwar il-governanza bl-istess nies li jridu jagħmlu skrutinju tagħhom infushom. Minnaħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, il-Perit David Xwiereb qal li hemm ħafna punti li dwarhom iċ-Chamber u l-Partit Nazzjonalista jaqblu. Fil-fatt il-Perit Xwiereb irrimarka li huwa pożittiv li qed jara similarità mal-proposti tal-Oppożizzjoni. Insista li responsabilità fejn tidħol il-governanza tajba hija responsabilità ta' kulħadd. F'Diċembru meta faqgħu ċertu ċirkostanzi li xejn ma jagħmlu tajjeb lil pajjiż tagħna, aħna mhux biss ħarisna puntejna subajna lejn il-politiċi u lejn il-gvern jew lejn xi ħadd, imma għadna aħna rridu nxammlu l-kmiem u nissuġġerixxu soluzzjonijiet, opportunitajiet, rakkomandazzjonijiet li jistgħu jgħinu il-min qed jigverna jew min qed imexxi l-pajjiż biex dawn il-problemi li aħna għandna ninsolvuhom. Il-manifest tal-Kamra tal-Kummerċ Ethical Business Call for Change jinkludi aktar minn 60 rakkomandazzjoni favur governanza tajba.